ma nafx binti majna nħossok li għadġilt. Issa tasew, ġvildġiet di daru, aħna rannorqdukom di fis-sodda, u hu miskin jagħti ir-razzett jorqosfrat fuq il-mitra. Imma mhux juri dek! Jien narak li għadġilt binti. Jiena ta' kollox ngħid miegħu. Rarissimu għax jiena qasqab ma jkollx ngħid miegħu, jkollx ngħidu xi ħaġa ngħidilu bil-mod, bil-ewwa, qatt ma melekta. Isma' ma jew wara kollox taf x'għatlu. Għatlu, issa kuntent li ġellitna li lu il-Fredi? Għatlu, għatlu jinti sejra liħ. Jessa taġġoċ taġġiba ġeja taġġiba, sejt laqallaq sekk. Ejva, xumma ġedizzi għal uffsi, u poli utax kem għallu xorti u koll. Mek id-dardija u xittajni u ma taċċa kaj jiddaqlu, għara kollox. Għanzi, għatok xerba kelmit kif jabu. Għallom tibżax. Ejva, dalan qas. Mux għallom? Għallom jek soħu kontin madama, unnek minn xej tafx. Ejva, ma għalla xej da sekta, kħu kontin konti kolla uċċa. Isma d-rodu ġi, ma ta' ġi għattifel. Ma baqa barra, laqas jitħol ma jirit. Mxek ta' futablu għintom. Mxek ta' miltu li laħar darba. Għallajtu nija wahdi. Ma valent. Taf li jirti busni. Kif ma? Bizek? Ek, ma najdu mela lek nifqaw bisni. Ma jizer għalli busni, ja. Ma najdu xufta jasibtom barra, ja, għandu raħa ta' mozmos fuqo. Ma bizek xallu ma? Le, kif narasi attakka. Jabbiċinna, batt il-banju bil-ħwajjeċ, u għabtu l-omara! Kjem konni t-ħazu konta u ma? Ma konti t-ħaxħi, ti bħax għanġa t-għaddaħ, ħaxħa pelikoluza roħi. Minjaf kieku sabni maċċa xkien jamilli. Mi valent ma? Sto foħlu ek? U jaqa? Xist jamillek ma valent? Ma t-istax għaj bħaldaħ pelikoluz roħi. Isma naqilbu l-diskors, kif għajt ma fredu id? Insomma ma? Maħniċ 100%? Ujja, għatma kim 100%, freddu tijak tassa, tiddu tkun 100%. Isma maħniċ għandek għalieħ taf, ma taħmux pinġut. Faxtaħna juħu għal-ziet id-daħħa li għandu għal-tibħatiku jaħasra. Un-batel ħen kollu dejje, skubzi għal-tiħ wittek, skubzi għal-bani fil-ħux. Ma taħkax edukat, ma? Ejja, me mindu s-sperta jen tal-maġi. Ġejja, jini mandi labda indukazzjoni jen, ma ma najdix kien ma faqqa, ma jini najdi ekrini! Għaj, mama! Għaj, ma xej, insommeja, ma jisri ħaxix ħana mell il-borna. Għara, jissinti juqotem, u l-borna ta' melazzi għalusi. Jissinti għalusi ma ta' mell xej, il-borna ta' namela jien, u xajna melazzi għafardis tukor, ma tħallulu jinti. Taħuzlu jien, mela x'namel li ma jkellimnix. Jimsek tissi titkellemek, ta' taħsi juk, ta', u ta' xkem ħobbok. Kol mame, mux għalġejt jħasra. Għagilek ta' kħu kħom ta' u jien, kħom naqba t-zerf biljetti, n-imposta xom ta' fejn, n-imposta l-istam kotejaw. Għam t-patiku. Imma fredi xieħtija, għandu ma? Le, għandu xieħtija. Mela għalfej tajtu dik id-daqqa ta' ħarta. Imma dik bizballu, mux ħarġit li. Ejva bizball. Għaw ta' xkem n-u pjaċi, jien? Iva, nka jien, n-u pjaċi. Ma jisma li ħet jorqot għaw nannuk. Għax ma jiex ikellem għom minn-biraħ provaw ikellmuħ u laqqas kellem għom ħadni l-ura d-dar u reġa ġil-ura għaw. Rridu nirranġaw xaħġaw biex nirranġaw. Bċitru n-nina minn-jien inna n-nafrinu minn t-iġ kemmin kwetata għax għalek li għandu d-dar u għet jorqot flala. Veru għux, ma jistaw namlu. Jimmu sen iġi għawn flar għabillin un bezzaw li għaw xiruħ. Mux xorta jek namlu għaw fil-ħodu. Taħseb li jibza? Nipruvaw, xana x-nitilfu. Malija niftemmu sen għamlu. Għara, najdullu li jek jiġi tifel għawn. Ħdejna. U meta jiġi? Illa aħna Patist. Mela u se jarra? Ovvja, ux. Lanqas aħna mhux se naraw il-ħadd, imma aħna ta' Parsi qed narawhu nkellmuh. Insemmuh Daniel. Le, nsemmuh Ħasan. Imma Ħasan mhux isem Malti. Le, da żgur. Imma aħna ngħidulu li Ħasan huwa Tork u għatlu il-Maltin meta kien hawn it-Torok. Il-aħwa kif se ngħidulu ma konna nhom miskin. Taqbel? Naqbel. Isma Fred, zbarġaw inkinta. Għabu ma jgħetlu li għadġi buċċetta?
anzi kallimta. Għax ħanajde, għadni mux jieta, għadni indeċis. U għaj għafriet, għalla ħares ninfirdu fuq daqqa taħarta, kiku għammi u missiri ilom u mish maċu l-xin. Kif kuzi għalġi kwiċek? Ġifir jommok, it-tibbil karta missirek. Il-kelma ġibi għakkux, imma ħanajde kull-jum jġildu, ħagġa tal-iskantament un-bad. Kif fil-axija jitħu li jorqdu mid-ġildi? Fil-ħodu jqumu għawke. Isma x-kullu għahda, x-għasma li jibda. Skużi għadġi xwitċe. Kif id-ħi? Jitħu li jorqdu mid-ġildi? U jqumu għawke? Ma naħseb daħf liġdi. Għax mis-sirek jorqot. U jinsa. Jina naħseb jiftakar rittajt? Mux jiftakar, jiftakar skużi għadġi xwitċe. Kiku jiftakar? Jow, jaq ma ta' muħu jifqa. Jow, jkella, jibqa buqbini. Jibqa jirraġan maħħa. Imma fred, kif għandek minn daqsi għal darbtej u minn tixtife ma xiex qed ngħidlek? Ġifier, ma rridi nagħmel xi ħaġa fi għax kienet skużi ħaġi kuċċe. Inti li jaqli. Jiet li joqdu mill-ġildin u jqumu okej. Imma biex tifhem. Imma tittifhem fred. Isma ja ħosra. Jien ma nistax nifhem xejn. Tista' tista' tfhemmi jien tal-menu. Issa, la tiżewweġ tkun taf. Kif tiżewweġ jiġifieri. Isma', ta' tagħna. Jgħidu lek kif toqgħod miġjed u tqum okej. Issa jien naf mela jinqatt xi darba mort ta' kana. Insomma, skużi ħaġa tiċċek. Nitkellmu bil-Malti. U ma niftabux. Insomma. Iġini. Isma' fred, veru missier qed titħajjar imur qatta ġimgħa għawdex? Fejn naf skużi ħaġa kwiċċa, dili ma qalli xejn. Jiena omma qalt li? Ommok! Ma jibqa' fuq klieni. Li veru, għax ommok kull taf kollox u fuq kull ħadd u laqgħalek ommok. Żgur skużi ħaġa kwiċċa. Isma' fred, omma mara sewwa tafx. Daqsxejn ta' tifed żgħir għandha. Kbir it-tajb. Mux difed zaħi, gbejr imman, għad ħanaj d-ħmien, għas-għas fuq kullħat. Gbejr, isma dikom me taf, fred, u għad attenċ tajt fuqak. Ebżoddaj li, ma nafx danti, li l-odza ommok. Imma jgħak me d-għad attenċ taf, għad bizzina, skużi għadġi xwitċek, ħadġi bċabanis, fissara. U għajja, ommi għat maġabek l-ħad fl-inkwiet tafx. Saqsi, irraħal kollu, skużi għadġi xwitċek. U ma rajt kunta, għax fil-raħala, kif t-istermi domi sem-lorta, għal-ommo, it-tjob għata, u diġa fil-istesti, brandi mi. Mela, suppost Pietru kellu jħossib iċempel u jien il-kappellan kellimtu wkoll biex jiġi jbierek dakinhar. Il-braġi Sor Paulina qalt li xtaqet lili u l-kappellan biex niftħu day center li ser kollhom attfal. Mhux biex xi raqjew li jien tkun hemm ukoll? Mill-kunsil aħna tajna l-għajnuna mill-aħjar li stajna, ħallasna ż-żeba kollha aħna u xi affarijiet oħra wkoll. Isma' li dott, aħna hemm ihom l-istorijiet għax hemm minnha f'dan il-proġett li qegħdin jagħmlu u mhux biex noqogħdu nidru ta'. Mara l-oħra wkoll kif tirraġuna. Jien ġabbok jgħid għalif mill-isptar għax jien niġi ara kemm ser ikun hemm nies mill-qasam tal-midja, mit-television u nies tal-gazzetti. Dak riklam xejn ruħi. Għas tħobb tidher int ukoll. Mela mhux bħali kemm nobodhom dal-affarijiet, ikolli nagħmilhom għax bil-fors, imma insomma da, iddeċidejt jien. Inħalli l-kappellan jiftaħu u nistaħba warajh. Jien ma nafx kultant li lek maraħ tbajba wisq. Ifimni, fid-dinja trid tkun tajjeb, imma mill-banda l-oħra ma tridx tkun xi baħnan tafx għax inkella n-nies tapit jagħmluk. Ara dott, jiena qiegħda hawnhekk biex noffri l-għajnuna tiegħi. Ħriġ tal-elezzjoni tal-Kunsill Lokali għax ħassejt li dan ir-raħal għandu bżonn għajnuna. Però daqshekk biss mhux biex noqgħod nidher. Għalli ħares kull darba li niftħu tri, jew ir-raqqa u t-tarma, se noqogħdu nidru, wara kollox dak dover tagħna jkun ta'. U iva sewwa qed tgħid. Ara jien fir-raħal qed ngħin,
Noqt inkellem l-nis, kif jihdu ħsib saħħithom? Jinaħseb daw il-nis ta' daħaltan jgħalmu la' umma kif jihdu ħsib saħħitna, mux aħna nagħmu lilu. Jinti ma tarax jiklu. Ħafna minnhom jiklu, il-ħxiex li kabru huma stess fl-liqiet tagħhom. Minn daqshekk sewwa qed tgħid, ħafna min-nies jgħiduli li jrabbu t-tiġi ċumma biex ikollhom il-bajt frisk kuljum. Eżatt, mela sewwa qed ngħidlek, isma' nidot jiena ser ikolli nħallik għaliex sar il-ħin irid imur għand Filomena llum għax iltqajt ma' sunta darodu u qed tal nittawlilha. Issa jien illum se nagħmel sassijam għax imbagħad irid imur ix-xogħol. U għadha filgħodu ma niġix il-kunsill għax-xogħol filgħodu. Tejjeb wis, ħanidek x'tagħmel mela. Għaddi daqsxejn dawn iċ-ċirkolaritajiet lis-segretarju u għajdu jibgħathom daqsxejn lir-residenti. Tajjeb? Imbagħad nara darba oħra lilek. Kollox tagħmel. Grazzi dok. Majma, mux kollu qżiż dan tagħkom. Intom ma miskomx intaltu. U għajma Filomena mhux nindaħlu, aħna tajna l-opinjoni tagħna. L-għu net l-opinjoni tagħkom? Ma kellux bżonna. U issa tara, hawn daru u jorqod ir-razzett. Hekk il-verità. Il-kuxenza ma tinkiskomx lilkom. Isma' wara kollox aħna ma ġirietniex miegħu, sinta ġiedet miegħu, ieħ ta' tuħassar sin. Ara hi. L-affarijiet tagħna. U meta nkunu qed nitkellmu aħna. Fejn fuq il-familja hin tindaħalx. Issa u jien. Patist ħejja għamilt li ried imma bija nenenejni. Waj ma oħti tindaħal, mela ma tindaħalx titkellem wara kollox imħabba Patist, aħna tatħanna kbir minn marelli xibka. Veru hi Filomena. Da skużi, daħal tuħbas la intom il-Patist u mhux hu. Da mhux iżisti jekk ingħid, Dwar tajdu kem se tuħu gos il-lukanda. Se najdilek ta, dej sunta tijaj. Int, ma toċċej ta. Muxek? Għaroħt, jġejt minn soħu ma l-għajtu nix. Inkont l-istar, u jissa ġejt minn l-istar, et iżoma Patist. Li li għakma ġibni jint li li għakma l-għajtu na li għom kukma l-għalija. Jalla għasa ta' mux xeħlu, si ta' xtibti. Nej, ma tajċ musa taqsam li qalbi doqot tibki. Naħk biki kollu kollu t-dbuħta kukkudrilli. Intafqa fejt tibki jo, għaddak li għamilt l-lobbi u s-siri. ċamilt l-ħmin, dem dinu t-akkużawni. Għala għajdek għajal fajt soħu maġajċajnaw. Illi kien għajsu mux li kien, kontamel bicċa tamara, bicċa tamara kontamelo. U għam għajdek, naħsibu naġaxi l-mollura ta' u għara ma tajdu xriħat la' moħkom intom. Issa remej, t-istaj l-eksa nittilfu l-Madre Teresa. Ma Madre Teresa minix, imma laqqas inta minn Madre Teresa. Issa bizzej, jettax, għax tal-pikkolili. Ija remta, għara ma t-izloqx ruħi bil-biki tijak stess. U għadu na kwiti, għana jxof il-kwit. Inti, għad ma għamidni, minn mendu kon zaħira. Le, mux ma naħmlek, ma mħoċ t-istalik, għax il-baċċa, il-ħsib tijak kollu baċ. Dejn bidbilet qosra, moħħok biex tikseb dak il-koċox li għandek. Bilet il-bes qasir, jgħad nisissa nħobb nilbes hekk. Ħallija kol, ħallija hi, minn fuq li ġejta minn sefter magħhom dawn. Inti ġejt is-sefter? Fej is-sefter? Jien il-binti sunta kollox għallimta u kapaċi żżomm il-familja. Ma kellix bżonn lilek biex tiġi għawint. Sinek ħażin int, il-sinek ħażin għax jaħd aktar minn sikkejna jaqtar. Mhux hekk. Għax kif jgħidu, il-verità tweġġa. Verità jgħid issemmi, x-verità jgħid issemmi. Għax kon soħħo, allura bda sekk għax kon soħħo, għax kon tetna bel ħażin jien hemm. Jarem, hej, kon ċi kkunvent tal-klawsura. Msek tist issemmi bis-soħħo. Għandek biex tiftaħar ukoll. Qed tiftaħar bih, msek tisti. Imma kif taf x'hemm soħħo, jekk int qatt ma mortem? Barra minn hawn. Mela ma mhux fl-infern tad-dinja. Il-kappellan hekk inqalla l-ommi. Iva, mela l-kappellan kien hemm allura kien sewħu dan ukoll. Ara ma semmix il-qassisin fil-bata ta' tkun kisħa u antipatika. Jien hekk naħseb li l-kappellan ġi fl-infern tad-dinja biex jaf dan kollu. Għal aħna konnem u ma nafux l-infern li qed issemmi jint. Naħassa ma jafux hemm sewħu kemm intom innoċenti. Jien hemm kelli l-bar tiegħi u kont inservi wara l-bar dak kollu. L-inna l-kappillar kien għalilna, kien għalilna li nkun barmejn. Barmejn, ma tfissirx kif qed tifhimha int, barmejn jiġifieri nkun wara l-bar, inservi wara l-bar. Anzi Lucy kienet il-madam. Jiii, tarat! L-iskola tan-nonna kienet madam.
Allina! Aroti, naqtawa, għaxin għajt ignoranta hi, id moħħok ma jtikx, ta' faċi xin tikbis, għadda ki ta' jtikx, jgħad bistu tajjeb. Je moħi jaħseb, uħ jaħseb uq li jaħseb, u jafjara fit tajjeb bil-ħazin. Inti tiġġudika bla d-dodġ dak li tagħmel. Jekk dak li qed tajtu huwa veru. U ma jsir xejn ħażin ġo suħu. Allora fejn din il-biża kollha minn Colinu? Colin? Neje, għandek għalfejn titħaq int ukoll. Min jaf jiġi ħabbatel bib Colinu tibqax titħaq Pulċinell! Ara, inti ndaħalx, dik ħajti, u int ma titħolx fija. Inta x'mi sompoġġew ġudikant, għax li tiġġudikat inta u lill-ieħor ma tafx. Ma jdoqx għal widnejkux, eh? Ma jdoqx, jien nitkellem is-sewwa. Wara ma nkunx naf li tagħtu xi eżempju ħażin lil dak it-tifel, għax miegħi ma taħelsuwiex taf! Pew! Ara imxi poi jimxi għax għandikum ġamet fuq xellu f'dal-ħodu. Skużi ta', qomt minn fejn qomt mhux affari tiegħek. Almenu marqatx mikxu fokale. Inti, lek tuqa sawn? Sawa, sawa, ġifiri, lek tuqa sawn. Allora, stai dowli u ledi? Han, skuza niftit, Hasan, zan. Nan, zan, Hasan. Għandek xamelu, t-iġbid l-saqajja ġannu, Hasan. Le, veru, Patis, dan, Hasan, kiet, mux għattara? Ma skupċi, jina, jieċitrit ninaħre, jek bawa, bux għanna t-leta bis, għadina. U Hasan. Hasan. Għadċi kelmek nan. Jek t-kellimni, għabada barke t-kellimu, xie, jie, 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 minn ismaw naraw ħattaw. Għallek li hu kien ġi maqbud minn Maltin, sakruh u miet bil-ġuħ blaċċ. Allora, allora da x'kien żgħir, xieħ, tifel, tifla, x'kien da? Tifel u għandu 12 sena. Ejwa, miskin, tifel ta' 12 sena. Allora ngħid jien da kif sabruħu hawn fl-alqa tiegħek. Għallek li hawnhekk sakruh. Ta' din il-kamra kien hawn bir u tefgħu hemmhekk. Kif inhieti? Tenna ħaj. Ara daw mhux affarijiet ta' ċajt mhux. Jiena nafu li intom qegħdin tiċċajtaw biex beżżawni imma nkun kunu tafu. Elli l-Patist ta' Horrox Borrox. Ħadd ma jbeżżaw! Sittendih li Filomen jekk ti ta' Ħasan x'veru jgħoleh ħej. Nan, qed jikbi Ħasan miskin. Qed jibki. Mela allura veru ta' Ħasan jew. Da żgur li veru. Ejja Mikela veru. Oh, ma jistax jistriq qabel ma jsibuh. Isma' ħajja tix tagħmlu li pjaċej u tħalluni bi kwiet li toħdux dar fil-les kollha frahom moħħi. Għadku tkun nafu li jien issa qaw qed norqod qaw ħalluni noqgħod bil-kwiet. Isma' Patist, issa aħna qednilek, affari tiegħek kif ma tix temmen. Iva Mikel, ma tix nemmen. Nan, għallek il-lejla joqgħod jagħmilek il-ħsejjes biex tinduna li jasaw. La, għallek ma tixqgħod jagħmilli pjaċir ħallini bi kwiet ilili. Tajjeb m'għandix bżonn storbju u ħsejjes ħalluni nolqod bil-kwiet lejla imullem da Ħasan tagħkom. Għallek beżdieħ int nan, bħal missierek għax hekk kien missierek. Ma kien missieri jabda. Iva Patist, u kien ikellmu n-missierek ukoll? Kien ikellmu? Mal-allura, naħseb dak it-tork li rid iġib missieri fit-taraġ. U ommi ma rriditux? Eżatt, nan, ommok ma rriditux għax kien qam qareb dak iż-żmien. Iva. Allura, it-tork li kellu jiġib it-taraġ. Bicċa fl-għal-qadiħa kif t-tajdu għuddu. Mela l-mattor kill-lejla. Ma tajdu għeru. Ra jien jgħasra kif jimlaw l-għasib l-sibijiet għandu t-tfall.
San Muriel han kompli a chantes name. Mornani. Ai do lo halene kueta. Ai do lo halene kuet pande donna. Aç kuet hasan. Aş mai de dat chante kone nanna. Ale jawa. Dai. Ke bela. Jo Patist, imħabba fik muxa tikellimna. Isma, skuzi għadġi kwiċċet, jgħaw t-jug naqam t-tek indiew. U le, propjament, minħabba fija. Ma le, ħabba fik. ħabba fija, kien da xamiltlu. Jien wara kollo skuzi għadġi kwiċċet. Għamilt biex ikkuntentajt li jgħu jien, daħ kollox. Għalek, mela ħabba fik. Għara, isma minni, sun, għajja naqta biex tal-blek. Għax għandikum, salib għawġajin bija, di tal-break. Mux u bħaj għabbess rasu, u ma dvajri t-kellem il-ħat? Ma skuzja għadġi kwiċċek. Kif jiddom il-tik manda u il-tijuk, meta jitkellem u meta għandux jitkellem. Dak, affari dija, bħadlu għamalu. Insomma, u rajtej, jessa, għana għataw, ma nibqaw sejrin bija. Għamijad. Emmenti, għadet għobli. Jgħasra mnuġat l-ekskuzja għadġi kwiċċek li l-hobbok. Imma ħanaj, ta' ma jistax ikun toqgħod tistaqsini jekk inħobbok. Kull darba l-iskużjar jiħuġġek tara l-wiċċi. U le Fred, hekk għax nieħu pjaċir nisimgħak tajli hekk meta ngħidili ma nafx inħoss hekk. Ma nafx jitħoss da kollox berid ta' rasek int. Ara ra, aqtaħħa għax ġej brandi. Isma' Fred, hemm barra kollox lest u hemm dak it-tadam qisu qed jinfoqa dak x'ħana mel bih. Warbu, għallimbad muħduħ l-istorijiet, il-konvent, għajdak jaslu għal-tzadza u ma? Għaja sunta, kif aħna sunt? Middela arranġajtu ux? Irranġajna, arranġajna, brendi, iwa hi. Allura għal-meta sunt għat iż-żewġu? Sissa, għadnuma minnix pjanijiet, imma toħx sib, dafek ikunu salamlu xie għavvis, najdila l-lom, uftaħi kun jafirħal kollu. Isma l-lom nissemux fil-batal tafux. Iħasra dik tajtak li tisma. U mux kulħat jafru, hi brandi, li meta semmi l-lonza, kun jisa kati semmi l-gazzetta ta' raħal. U iħasra kem jajdila missiri biex ma tindaħalx. Ma kulħat bċi dan jitxuf di d-dinja ux. Ma skuzi għalġi kwiċċek ta' ommu għanda d-dinja kraħ u jista. Il-tzek-tzek fuq il-nis. Issa sa' biħu kraħ. Mux kulħat bċi difett fi d-dinja, me għandu l-sinu twil. U me jifattara bla d-dodġ. Ismenta li jgħetan. Jena għal-min nefattaru bladdoċ. Issa jinti ta' fux sunt jek fattaru bladdoċ. Imma l-Lundon ni għetna l-ek xaħġa differenti fil-lumin. Xaħndi kajt? Forsi xaħri? Dik il-demoni doħti ġamit li jgħu id-dresinaw. U sebaturi jgħu il-riħa najt l-ek il-vera. U għamit l-frenza, ma sanna xieta xin kol daħle fajni. U l-għet neħiex, xaraqlek ta'. Għandek tajt. Xaraj displara mit, ċajt iċajt. U jibissa maddew xo kol filomen. L-aqwa li għagħet ħadsaħtik. Insomma, ħadsaħti. Għawnek ruħi, sef minn jinkwetak. Għazin, għazin jinkwetak filomen, għax ma jgħet għagħet l-pressjoni. Ma xoħti ruħi. Dik t-toqtonni għandu jkun, ma fuċċa se jibqa. Għax jinsoda minn kullum kien, għaral ma t-setzi. U le tajċek filomen. Isma, sinjura, Importan saqsik xi ħaġa. Imela le għajdli. Propjament. Ġo soħu. Jo soħu. X'hemm Mart? Fejnu? Soħu, soħu oppos, ġo l-Ingilterra. No, iva dak naf, imma x'hemm ġo fih? Ara, mhux bini u ħwienet bħal kullum kien. Għaliex tistaqsini? X'inhi kif bela kont se nħu holiday. Waqt imur se soħu. Imma najt jien minn daqsa postijiet soħu, għażilt soħu, trid tmur. Għax biex naraf kienet tgħix oħti jasra lek. Isma' ni Filomen, jien ma nagħtikx pari li tmur ġo soħu. Hemmhekk huwa post tad-divertiment. Ew is aħjar, aħjar, l-indiverti tajba li. Le le Filomen, mhux dak it-tip ta' divertiment li qed taħseb int, huwa divertiment differenti fim. Iżjed u iżjed aħjar, ta' soċjalini bone. Ieħ tgħidx kemm idaw ruħ jieku. Ismajni, Filomen, soħu huwa magħruf għall-ħwienet tan-nisa. Tajba di, mela jien mhux mara, la tajjeb għalija. Filomen, jiena li jagħmel li trid,
Imma mantikx pari li tmur emmek. Isma, kellimek ma tantx qed jogħġobni jaqgħu x'isir hemmhekk. Uuh, għax soħħo mhux post onest, Filomen. Ipprova jifimni ara, sa sew kif se nfhemek. Ara, soħħo qisu bħal meta sada stretta kienet fi żmien il-baħrin tiftakaran? Sada stretta? Iżmien il-baħrin. Ekku. Mela sewwa kien jgħidilna l-kappilla li hemmhekk l-infern tad-dinja. U issa Filomen ma naġbuwix ta' ġejja bl-infern tad-dinja. Soħu huwa post ta' divertiment għal dawk it-tip ta' nies li jħobbu dan it-tip ta' ħajja. Ma żgur li mhux xi kunvent ta' sorijiet. Misma Filomen, dan għalfejn l-interess kollu fuq soħu għajt għalfejn tistaqsini. Sinjura x'in irid nitgħallem. Mhix hekk oħti qed taħseb nista' minn nibżeq fuq moħħi għarrala. Għax Filomen dejjem lesta għall-battalja! Nispera mhux hawn qiegħda li kam dar sena twilu twegġak. Int forsi ma mmintniex meta tlekek. Vero ta' vera feroċi ħanajlek ma ġibiż żewġ magħha. Dik l-ommi ħarġet tiġbaħ fula maqsuma magħha. Dik għall-missieri tgħidx kemm kienet tissuttallu borom u taġnijiet fuq rasu. Miskienu kien joqgħod. Kien ikollu joqgħod. U b'Filomen ruħi għandna fotokopji tagħha. Lili tweġġani u tkun taf li tweġġani. Ħanajdlek imbagħad minn banda l-oħra qalba tajba taf x'għax milli kollha tagħtik ta' jiġifieri. Ħanajdlek oħra meta konna żgħari kienet uħsibna għax hi kienet il-kmand. U vera konna nitwerru minna u jiena l-ewwel waħda kont nibża minnha aktar milli nibża minn ommi għax kienet taqbadni minn xagħri lili. Ma mhux sew taf x'lusi. Dik kejfmen kienet ġejja. Imma mill-banda l-oħra kollha konna nagħmlu l-arja biha ruħi dik. Ħanajdlek ma żewġ subien ħadita ma prenditomx. U ħanajdlek ukoll kollha kienu jitwerru minna. Iva hux. Miss Mara, issa jmissek titkellmu rasek u rasa. U tiftehmok, tagħmlu hekk taslu. Għalxejn, għalxejn ja ħasra Poli, kultant naħsibha naġa xi mmorru lura soħu. U jekk jaqbdek Colin? Jagħmel li jrid u jiġri li jrid. Imma qattajtek għax għadek irrabjata fuq dak il-klim li qatlek. Ara, inti għax ma tippruvax issib post hawnhekk fliet u tgħix fih. Għaddi ma nafsi nagħmel hi Poli. Jew inkella jgħix miegħi. Jien għandi fliet mhux kbir, għandna li ngħatnej komdu. Poli, biex ngħidlek il-verità jien nżilt minn soħu biex noqgħod ftit mal-familja tiegħi. Qabel ġejt minn hawn mort nagħmel check-up. Ma kellix riżultat tajjeb. Hien, u bej Alla jbirkek. Poli, qed ngħidlek bis-serjetà. Jekk dak li qal huwa minnu xtaqt li laħarz minn taħajti ngħaddih mal-familja tiegħi. Kif? U jafu dan kollu qed jagħmlulek hekk ma mishomx jistħu. Le, Poli, ma jafux li l-ħatmat minnhom. Int bistaf, int tal-ewwel u tal-aħħar, ma nixtieqhomx ikunu jafu. Imma ħażin tafx, ħażin li kont minnek kont ngħidilhom. Le, Paul, isma' minni, jekk jogħġbok, ma rridhomx ikunu jafu, jekk trid inibqa' ħbieb titkellem xejn. Imma għaliex qed tkompli twebbes rasek, inti stessa tliq qalbhom tajba. Imma jien m'għaliex ninkwetuhom, għax naf li jaħdu għavi bira żgur, u jien m'għaliex inkun inkaġun tagħhom. Imma għaliex qatt ma tkellmu. Mhux hekk ili ngħidlek jien. Imma skużi ħaġi, wiċċek taf. Miskin Brandi jaħdem taf. U le, minn daqshekk veru. Brandi! Brandi! Biex jismani ta? Ara sobni. ċata, me fred? Aħna jek li ċajta, hu għadda kulħassa. Biex ċajta, kħeċ? Brandi! Fredi, pajdiħ la jien! Għazi zoħti dak il-sienek, għati ġibek ċeba gwin. Isma minni prova għassu, għaxi ġibek ħafna ġlin. Is-sarib minantu domna, jina hija is-sarib. Etikett ma jaspejtu għod postu u għamassi ġin. Horrox, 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 la għabħalu xgur massin. Horrox, horrox. Jina għandi salib wieħed sun tat-tim.
tijaj issa li jina nħobb il-Filomena għandha wiċċa bħal febri. Horrox, Borrox, Horrox, Borrox, Horrox, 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 Horr